Raġel ta' 58 sena, f'Lulju tas-sena l-oħra, sar jaf li għandu l-marda tal-kanċer f'sidru. Dan ir-raġel, Carmel Bonnet, minn dakinhar beda jieħu l-mediċina u trattamenti bħal kimoterapija biex jeleb din il-marda. Bħala parti mill-kura tiegħu Carmel Bonnet irid jieħu 2 pilloli kuljum għal 6 xhur. Dawn il-pilloli huma Talidex tal-50 mg. Pilloli li jipprovdihom biss il-gvern mill-Isptar Mater Dei, għalkemm jirriżulta li dan ir-raġel ma jistax jieħu dawn il-pilloli. Għandi kanser, mort l-isptar qalu li għandi kanser u bdew l-mediċina. Ħadd ir-raġġi u ordnaw li l-kimo u għandi ġiex li noħodhom kuljum. Issa, il-bieraħ ma tawnix u llum qalt li għadhom ma daħlux. Iżda din ma kienx l-ewwel darba li mill-isptar qalulu li dawn il-pilloli m'għandhomx u ġie l-ispiċċa biex mar l-isptar ħalli tuħ iż-2 pilloli tal-ġurnata biss. Daw ta' ġiex li kuljum indum ħafna biex nirċivihom u dejjem l-istess pantomina jagħmlu li ejjada ġieli tlajt għal-2 f'ġurnata. Batlada nerġa' nitla'. Carmel spjega kif jekk ma jieħux dawn il-pilloli li qalulu biex jieħodhom it-tobba mill-isptar stess, il-bqija tal-kura bħal kimoterapija ikun qed jispiċċa jieħodha għal xejn. Għalhekk u prova anke jixtrihom mill-ispiżeriji. Kuljum bil-fors. Jekk ma toħodhomx kuljum taqta' dik li tkun qatt tagħmel. Għax huma stess qaluli, bil-fors qed toħodhom. Provajt nixtrihom mill-ispiżeriji qaluli ma jeżistux. Skont l-aħħar vista li kellu l-isptar, lil Carmel Bonnet qalulu li se jkollhom bżonn nisifruh l-Ingilterra, iżda peress li mhux qed jingħata l-pilloli li għandu bżonn, ma jafx se jsir minnu. Kelli vista l-isptar 2 u qaluli li għandi bżonn insifer issa l-Ingilterra. U ma nafx sa jiġri issa.